18 ta' Ottubru, San Luqa, Evanġelista, għex fl-ewwel seklu. San Luqa kien minn Antjokkja, belt ewlenija tas-Sirja, u kien ta' razza u kultura Griega. Fejn, kif u meta kkonverta ma nafux, x'aktarx li kkonvertih San Pawl f'Antjokkja, iżda żgur li ikkonverta qabel sewwa is-sena 50 wara Kristu. San Luqa kien tabib, infatti San Pawl sejjaħlu Luqa l-Ażiż tabib, f'Kolossin kapitlu 4, vers 14. Aktarx li kien ukoll jiddeletta jpitter għax hemm xi pitturi li huma attribwiti lilu. F'Malta wkoll hemm tradizzjoni li tgħid li l-pittura tal-Madonna meqjuma fis-santwarju tal-Madonna tal-mellieha hi xogħol idejh, iżda xejn b'ċertezza. San Pawl ħadu miegħu fit-tieni u fit-tielet vjaġġi tiegħu. San Luqa qatt ma ħallih lil San Pawl jekk mhux għal xi waqtiet ta' qaddijiet tal-Knejjes stess. Kien miegħu fl-aħħar priġunerija tiegħu fil-ħabs f'Ruma. Meta San Pawl telaq minn Ċesarija għal Ruma, Luqa kien miegħu u miegħu kien fin-nawfraġġju tiegħu f'Malta. U miegħu kien meta wara t-3 xhur tax-xitwa telaq minn Malta bejn is-snin 61 u 63 wara Kristu. San Luqa kiteb it-tielet vangelu u wara il-ktieb tal-Atti tal-Appostli. L-istudjużi moderni jgħidu li kitibhom lejn is-sena 70 jew bew ieħor 80 wara Kristu, ma nafux fejn kitibhom. Tradizzjoni tgħid li San Luqa miet martri, imsallab ma' siġra f'Boħotja, il-Greċja fl-omor ta' 84 sena. Fl-arti iġibuh b'gendus, dan għaliex jibda il-Vangelu tiegħu bir-rakkont tal-Qassis Zakkarija qed joffri sagrifiċċju fit-Tempju. Il-karattru uniku ta' Luqa jista' jidher l-aħjar mill-enfasi tal-Vangelu tiegħu li ngħata numru ta' sottotitoli: l-Evanġelu tal-ħniena u tal-maħfra. Ġesu jħenn għall-batut, l-armla ta' Najn, il-mara milwija, l-10 imġidma, fejqan tal-qaddej tal-qassis il-kbir fil-Ġetsemani. Ġesu jħenn għall-midimbin, il-midimba anonima li marret tibki f'riġlejn Ġesu, Zakkew, il-mulej daru ħares lejn Pietru, missiera ħfrilhom, illum tkun il-ġenna miegħi. Parabboli dwar il-ħnina ta' Alla, is-siġra bla frott, id-drakma mitlufa u liben il-ħali. Ġesu jrid li aħna nuru ħniena, mur u għamel hekk intu koll. L-eżempju ta' Luqa fir-rakkont tal-Passjoni billi ma jsemmix ċerti dettalji, eżempju ma jsemmix li Pietru ħalef, li l-gbarat ta' Sinedriju bestqu fuq Ġesu, li s-soldati għamlu kuruna tax-xewk. Jingħad li l-Vangelu tiegħu huwa wkoll l-Evanġelju tas-salvazzjoni universali. Luqa jurina li Ġesu ġie fid-dinja biex isalva mhux lil-lud biss imma lill-ġnus kollha. X'mun jistqar il Ġesu huwa s-Salvatur li Alla ħejja għall popli kollha, dawl biex idawwa l-ġnus. Il-Battista jiddikjara li kull bniedem jista' jsir bin Abram. Fil-ġenealoġija ta' Ġesu, Luqa jibqa' sejjer sa' Adam, missier il-bnedmin kollha. Wara li jqum mill-imwiet, Ġesu jgħid lill-Appostli biex ixandru f'ismu l-indiema għall-maħfra tad-dnubiet lill-ġnus kollha. Luqa jieħu gost isemmi kemm Alla joffri s-salvazzjoni lill-imwarbin tas-soċjetà. Ir-rajja kienu mistmella mill-gbarat ta' Ġerusalemm, imma jkunu r-rajja li jiġu mistiedna biex imorru jaraw lil Ġesu fil-maxtura. Il-Pubblikani u s-soldati kienu mistmella mill-Fariżej u mill-qassisin u kienu meqjusa minnhom bħala midimbin għax kienu jaħdmu għas-saltna ta' Ruma, imma Ġwann il-Battista jurihom li huma wkoll setgħu salvaw. Min kien jimrab xi marda tal-ġilda kien ikollu jitlaq minn daru u jmur jgħix fejn kif jista' il barra mill-belt u mill-irħula.
Malli jara li xi ħadd risaq fil-qrib, il-marid kellu jibda jgħajjat li huwa mniġġes. Min imissu kien jitqis ukoll bħala mniġġes. Imma lil dawn il-morda Ġesu kien iħallihom jersqu qudiemu, kien imissum u jagħtihom il-fejqan, għax hu kien is-Salvatur tagħhom ukoll. Jingħad ukoll il-Vangelu ta' San Luqa huwa l-Evanġelju tat-talb. Luqa jurina lil Ġesu qed jitlob ħafna aktar milli jurjunna l-Evanġelisti l-oħra. Ġesu jitlob wara l-mamudija, qabel ma jażel l-appostli, qabel it-trasfigurazzjoni, qabel ma jgħallem it-talba tal-missierna, jitlob għal Pietru, jitlob qabel imut. Ġesu jħeġġiġna biex nitolbu il-parabola dwar il-ħabib li jiġi f'nofs tal-lejl, il-parabola dwar l-armla li baqgħet tieħu ras li mħallef sakemm semaħħa. Luqa jurina diversi nies jitolbu, in-nies fit-tempju waqt ir-rit tal-inċens, il-Madonna, Zakkarija, ix-xwejjaħ Xmun, Anna bint Fanuel, appostli wara li jaraw lil Ġesu tila s-sema. Luqa jagħtina 3 kantiċi mill-isbaħ bħala mudell ta' talb. Il-Magnifica tiġi fil-kantiku ta' Marija, il-Benedictus jew il-kantiku ta' Zakkarija u il-kantiku ta' xwejjaħ Xmun. Jingħad ukoll il-Vanġelu ta' San Luqa huwa l-Evanġelju tal-faqar. Ġesu jażel li jkun fqir, jitwieled fil-faqar, jażel bħala ommu mara fqira, fil-ħajja pubblika tiegħu jiddependi mill-offerti tal-oħrajn għall-ikel, jistqar li ma kellux fejn imett rasu. Ġesu juri kemm ir-rikkezzi jistgħu jkunu ta' tfixkil għas-salvazzjoni, iż-żerrija li ta' qalb ix-xewk, il-parabola tal-għani iblaħ, il-parabola tal-għani u Lazzru u l-żagħżugħ għani. Ġesu jisħaq li d-dixxipli tiegħu ma għandhomx jorbtu qalbhom mal-ġid tad-dinja. Ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu, ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Minn dawk li huma fqar u ma jistgħux itejbu l-kundizzjoni tagħhom, Ġesu jitlob li jaċċettaw il-faqar tagħhom minn idejh u li jkunu ġenerużi mill-ftit li jkollhom. Min irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Ġesu jfaħħar lil dik l-armla li fil-faqar tagħha tefad dak kollu li kellha biex tgħix. Luqa ikellimna wkoll dwar dak li nsejħulu l-faqar tal-ispirtu, ġifieri dwar l-atteġġament ta' umiltà ta' dawk li jarfu kemm għandhom bżonn ta' Alla u kemm bil-ħila tagħhom ma jistgħu jagħmlu xejn. Marija taraf li hija l-fqira tal-mulej. Il-bxara tajba titħabbar lil fqajrin. Fil-parabola tal-Fariżew u l-Pubblikan ikun il-Pubblikan li jaqla l-maħfra għax ikunu li jaraf kemm kellu bżonn tal-ħnina ta' Alla. L-Evanġelju ta' San Luqa huwa wkoll l-Evanġelju tal-ferħ. L-Evanġelju tal-infanzja u mimli bil-ferħ li ġib magħha l-midja tal-Messija. Jifirħu Zakkarija, martu Eliżabetta u binhom Ġwan il-Battista. Tifraħ Marija u tinfex Fanja ta' rat il-ħajn. Jifirħu r-raja ta' Betlem u l-anġli iwasslulhom aħbar ta' ferħ kbir. Jifraħ Xmun, raġel ġust li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael, u tifraħ ukoll Anna bint Fanuel. Ġesu nnifsu jitqanqal bil-ferħ u jfaħħar lill-missieru li kien qed jagħti l-grazzja tiegħu liċ-ċkejknin. Il-folol jifirħu meta jaraw il-mirakli ta' Ġesu u meta jaraw lil Ġesu dieħel Ġerusalem. Ġesu jirrakkonta 3 paraboli li fihom juri il-ferħ li jkun hemm fis-sema meta midneb jikkonverti. Il-parabola tan-naġa l-mitlufa, il-parabola tad-drakma l-mitlufa u l-parabola tal-iben il-ħali. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu biex jifirħu għal premju li Alla lestilhom fis-sema. Ifirħu għax raskom kbir fis-smawiet. Ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smawiet. L-appostli jifirħu meta jidrilhom Ġesu wara li jqum mill-imwiet u meta jarawh tila s-sema. L-Evanġelju ta' San Luqa huwa wkoll l-Evanġelju tal-Ispirtu Santu. Marija tnissel lil Ġesu fil-ġuf tagħha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Eliżabetta, Zakkarija u xwejjaħ Xmun jarfu li l-Messija kien wasal bid-dawl li jagħtihom l-Ispirtu Santu. Meta Ġesu tgħammed fil-Ġordan, l-Ispirtu Santu wera
li kien il-Messija billi der fuqu fis-sura ta' ħamiema. Il-ġlida tiegħu kontra x-xitan Ġesu jagħmilha mimli bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Fil-ħidma kollha li jwettaq għas-salvazzjoni tagħna, Ġesu kellu dejjem miegħu l-Ispirtu Santu. Ġesu nnifsu jistqar l-Ispirtu tal-mulej fuqi. Lill-Appostli Ġesu jgħidilhom li huma wkoll kien se jkollhom id-dawl u l-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Fil-persekuzzjonijiet li jkollha l-Knisja, l-insara mhumiex se jitħallew weħedhom, se jkollhom l-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Imma fuq kollox, San Luqa jorina li Ġesu bħala s-Salvatur ħanin tal-bnedmin kollha. Ma ninsewx li San Luqa kien tabib, kien eħen għal kull marit li jara u jipprova jgħinu. Għalhekk fehem li Ġesu huwa it-tabib tagħna lkoll, it-tabib li jfejjaqna mill-pjagi tar-ruħ tagħna u li jgħallimna kif għandna ngħixu fl-imħabba lejn Alla u lejn xulxin. U inti, tmur għand dan it-tabib divin fil-bżonnijiet tiegħek kemm tal-ġisem kif ukoll tar-ruħ? Tapplika it-talim tiegħu bħala il-mediċina li biha tfiq, tissaħħaħ u tibqa' b'saħħtek? Ejjew ilkoll immorru niġru għand dan it-tabib li mhux bħall-oħrajn. Nistgħu nagħmlu appuntament miegħu kuljum. Huwa tabib tajjeb tassew u uniku, qatt ma jżommna nistennew. Ma jitlob minna l-ebda ħlas. Joffri pariri li jagħtu l-ħajja u jippreskrivi lilu nnifsu bħala kura għal mart kollu. Skont San Luqa u tantu oħrajn, din ħadmet dejjem. Dan it-tabib jgħid ukoll li saħansitra dożi regolari se jżommuna ħajjin għal dejjem f'saħħa perfetta. Jien nemnu. U inti? Il-laqgħa tagħna miegħu hija msejħa il-Quddisa. Dejjem jistennik. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. Mulej Alla tagħna, intażilt lil San Luqa biex bil-kelma u l-kidba jixandar il-misteru tal-imħabba tiegħek għall-foqra. Ħares lejn dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda u għamel li l-ġnus kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.